Waqt il-laqgħa ġenerali tas-sajjieda li saret f'Marsa Xlokk, is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja, Sajd u Drittijiet tal-Annimali, Rodrik Galdes, saħaq li huwa kommess li jkun hemm komunikazzjoni mas-sajjieda sabiex narfu l-isfidi li jiffaċċjaw f'dan il-qasam. Is-Segretarju Parlamentari saħaq kif dan il-Gvern se indirizza żewġ problemi ewlenin li nħolqu minn gvern preċedenti. Problema ewlenija hija l-pixkerija ġdida, hekk kif din tinsab biswiet il-biċċerija u minħabba l-qagħda ġeografika tagħha li ma tmiss mal-baħar sa issa m'hemmx landing facilities biex bastimenti bil-ħut ikunu jistgħu jħottu l-ħut minn fuq il-baħar. Rodrik Galdes saħaq li l-Gvern qed isib sit alternattiv għal landing facility filwaqt li jara kif il-pixkerija ġdida tkun tista' topera bis-sħiħ wara li anke żviluppa problema strutturali minħabba li drenaġġ bid-demm il-biċċerija qed jgħaddi għall-pixkerija. Pixkerija ġdida li qed tinbena biswiet il-biċċerija kienet deċiżjoni tal-Gvern preċedenti li dina tiġi rilokata mill-belt, ħolqot problema kbira ta' location għaliex magħha suppost kellu jkun hemm landing facility, din il-landing facility sal-lum għadha ma nstabiċ, iżda hemm problemi wkoll strutturali ta' infrastruttura li sfortunatament ġew ikkawżati. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes qal li żball li sar fl-2003 mill-Gvern mal-Unjoni Ewropea dwar qoti ta' informazzjoni ħażina fil-qabda tat-ton ħoloq tħassib serju fost is-sajjieda li issa m'għandhomx il-kwota neċessarja tal-qabda tat-ton bit-trawlers fiż-żona ta' 25 mil nawtiku il barra minn Malta. Dwar dan se jiġi kkummissjonat rapport xjentifiku sabiex il-Gvern Malti jikkonvinċi lill-Unjoni Ewropea tistabbilixxi kwoti ġodda tat-ton li jirriflettu verament dak li jaqbdu s-sajjieda. Għal dan il-għan aħna bħalissa bdejna studju tekniku li ser jintbagħat fil-ġimgħat li ġejjin l-Ewropea biex terġa' tiġi ħanejdu hekk negozjata magħhom soluzzjoni jew nkella alternattiva għal dawn iż-żoni. Tul il-laqgħa Rodrik Galdes sema bi problemi oħrajn li qed jiffaċċjaw is-sajjieda u spjega kif il-Gvern se jirriforma l-bord tas-sajjieda u jinformahom fondi Ewropej li jkunu jistgħu jibbenefikaw minnhom.